Simon Busuttil li saftitilu appella l konsens dwar l-iskema ta' ċittadinanza b'investiment, issa qed jinsisti li l-gvern jabbanduna l-iskema darba l-dejjem. Simon Busuttil sqar biss li ma jaqbilx mal-prinċipju ta' bejħ. Kompla bin-negattività tiegħu u qal li l-iskema titfadel l-ikraħ fuq is-serjetà ta' pajjiżna. Dan meta kienu stess li tkellem b'mod negattiv għall-aħħar dwar Malta fuq mezzi tax-xandir internazzjonali. Questa società privata ha da un lato l'incarico di fare la verifica sulle persone e allo stesso tempo dall'altro lato ha anche l'incarico di fare il marketing, di vendere la schema. One News taqsal lil Simon Busuttil x'inhi r-raġuni li l-oppożizzjoni qed titlob li min ikun jixtieq jikseb iċ-ċittadinanza irid ikun ilu 5 snin jgħix Malta. Dan fid-dawl il-liġi dwar iċ-ċittadinanza llum diġà tgħid dan. Simon Busuttil flok wieġeb għal mistoqsija għażel li jitkellem dwar ir-residenza permanenti fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Persuna li tkun ilha residenti f'Malta l-5 snin diġà tkun eliġibbli awtomatikament biex tieħu ċ-ċittadinanza. Le għandek żball. Korreġini. Mela, le bil-qalb kollha. Ara. L-ewwel nett, inti bħala ċittadina Maltija u ċittadina tal-Unjoni Ewropea tista' tmur f'pajjiż ieħor tal-Unjoni Ewropea u trid tistenna 5 snin biex tingħata permanent residence. Simon Busuttil qal li l-gvern ma stodisfax li l-oppożizzjoni għaliex m'għamel ebda tibdil fil-proposta tiegħu dwar l-iskema ta' ċittadinanza b'investiment. Iżda ftit tal-ħin wara stqar li wara kollox il-gvern għamel tibdiliet fl-iskema. Iżda skont Busuttil dan it-tibdil kien biss kosmetiku. Temm jgħid li l-gvern għandu jabbanduna din l-iskema waqt li fl-istess nifs iddikjara li kien jistenna li d-diskussjoni dwar il-liġi titkompla fil-Parlament.